Waqt intervent fuq One Breakfast, id-deputata nazzjonalista Kirsty De Bono sostniet għal darba darbtejn li l-Partit Nazzjonalista għandu parir legali dwar l-irtirar ta' ċittadinanza. Iżda l-moħ wara dan il-parir jibqa' misteru. Il-Partit Nazzjonalista qed jimxi fuq pariri legali. U definitely, dakku, fil-fatan għana par legali, mux importanti ta' min u par legali. Mela qed nistaqsu. Jista' jkollna kopja ta' dan il-parir, jista' jkollna kopja ta' dan il-parir. Ara minn iffirma l-protest ġudizzjarju x'pariri legali għandkom. Nifhimkom li jistaqsu. Nhar it-tnejn il-Partit Nazzjonalista ressaq proċess ġudizzjarju li bih qed ibeżża li se jirtira ċ-ċittadinanzi li jingħataw taħt il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Il-pariri kollha pubbliċi inkluż tal-Avukat Ġenerali jgħidu li dak li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista ma jagħmilx sens legali u ma jistax iseħħ. Mistoqsi minn One News dwar il-parir legali li allegatament ingħata, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ħarab kompletament minn mistoqsija. Din hija kwistjoni illi hija magħrufa illi tista' tiġi irtirata ċittadinanza. Kirsty De Bono flok spjegat ċaru tont minn fejn ġie dan il-parir stiednet lil poplu Malti wawċi jagħmel somom matematiċi. Jien qed ngħid li l-Partit Nazzjonalista għandu iva, għandu par legali, għandu par legali. Persuna ġiġa kiteb fuq it-Times, imma ġifi probabbli jekk tamil naqru 1+1 tkun tafu minnu, mux ħanajdu jina. Ħanamlu treasure hunt. Kif għamilna? Għamillu. Suffirmaħ il-protest ġudizzjarju. One News ħansitra staqsa lil membri parlamentari nazzjonalisti bit-tama li jieħu tweġiba. Awstralja. Parir legali minn tawulkom. Skużani? Parir legali minn tawulkom. Importanti minn tawulna. Punt huwa li hemm parir tinsaqsik. legali. Hemm parir legali kontrastanti u mhux qed nikxfu naħseb qed nivvintaw ir-rota. U anke ktara Kostituzzjoni. Ma l-parir legali dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment minn tawulkom lesti tippubblikaw imma. Jgħidna li xtajt il-Kostituzzjoni wara proċess ta' verifika li jkun sar. Lesti tippubblikaw il-parir legali. Ħan nispjegalek. Il-parir legali li jmur kontra l-istqarrija tal-Avukat Ġenerali ħadd ippubblikaw. Hemm diversi pariri. Il-Partit Nazzjonalista kien għamel pressjoni lill-Gvern biex jippubblika l-parir legali tal-Avukat Ġenerali Peter Grech li ma parir jgħid li ċ-ċittadinanza ma tistax tiġi rtirata kif qed jgħid li se jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Il-Gvern mingħajr eżitazzjoni kien ippubblika l-parir tal-Avukat Ġenerali. L-istess parir kien sostanzjat mill-opinjoni professjonali ta' esperti legali oħra bħad-dekan tal-Fakultà tal-Liġi Dr. Kevin Aquilina u l-ex dekan tal-istess fakultà il-Professur Ian Refalo.